Operazzjoni suċċess mid-dwana fil-Freeport f'kollaborazzjoni mal-Korp tal-Pulizija. Id-dwana spjegat li d-droga kokaina li nqabdet ġiet interċettata wara proċess ta' analiżi mill-uffiċjali tad-dwana li wassal biex container li wasal Malta fi vjaġġ mill-Kosta Rika ġie identifikat bħala wieħed suspettuż. Riżultat ta' dan il-container li kien ser jitabba bid-destinazzjoni finali tiegħu tkun il-Libja ġie skenjat. Wara, il-container infetaħ u saret spezzjoni dettaljata ta' x'kien fih. Fit-tfittxija, id-droga nstabet moħbija ma' merkanzija leġittima. Intqal li minnu fih issejħu l-pulizija biex jipprovdu s-sigurtà meħtieġa madwar il-container u biex jassistu fl-investigazzjonijiet bit-tir li jiġu identifikati dawk involuti wara dan in-negozju illegali. Meta intiżnet, il-pis ta' droga maqbuda ammonta għal 113 kilo ta' kokaina. Dwar il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa. Id-dwana qalet li din il-qabda ta' droga hija oħra minn sensiela li għamlet fil-Freeport fejn f'operazzjonijiet simili instabu kwantitajiet sostanzjali ta' droga f'containers li tniżlu Malta bid-destinazzjoni tagħhom kienet pajjiżi oħra. Id-dwana raddet ħajr lil Malta Freeport Terminals għall-appoġġ waqt din l-operazzjoni. Id-dwana temmettejt li ser tibqa' tikkollabora mal-Pulizija fil-ġlieda kontra traffikar internazzjonali ta' droga u li ż-żewġ entitajiet jinsabu determinati li jħarsu l-frontieri esterni tal-Unjoni Ewropea u jwaqfu attivitajiet kriminali li fil-mira tagħhom hemm l-infrastruttura marittima tal-pajjiż.